Skomdi bil-mistoqsijiet tagħna, skomdi bid-domandi dwar il-kollega tagħhom Rosjen Kutajjar. Dan kien evidenti mit-tweġibiet li tawna kemm il-Ministru Anton Refalo u anki il-Ministru Ian Borġ kif saqsejnihom jekk humiex komdi jaħdmu ma' Rosjen Kutajjar wara li nstabet ħatja ta' ksur ta' etika fil-mod kif daħlet ammont kbir ta' flus minn senserija fuq proprjetà fl-imdina il-rid jixtri Jorgen Fenek. Sepp li ġorra responsabilta politika Rosjen Kutajjar, għadam mek, għadam ma reżenjaġġ. Kemm intkom taħdem magħha? Gvern qed ġorra responsabilta politika, għandna Prim Ministru ma jibżax mill-sfidi. Araw tal-Partit Nazzjonalista xi darba ġarrewx responsabilità politika. Iżda int, kemm intkom taħdem ma' Rosjen Kutajjar, inti bħala Ministru Anton Refalo. Rispondejtek. Aħna nġorru responsabilità politika tagħna. Għaw taqbżu għalija bħalma għamiltu għal Konrad Mizzi. Responsabilità politika tagħna. Kien f'dan il-punt li l-ħaddiema tal-Ministru Refalo ipprovaw iwaqfuna mill-inkomplu nsaqsu. Sepp li Rosjen Kutajjar ġor responsabilta. Xiżjed, rispondejtek. Rispondejtek, xiżjed. L-istess reazzjoni spikkat mit-tweġibiet tal-Ministru Ian Borġ li stqar li d-deċiżjoni tinsab fidejn Rosjen Kutajjar. Is-siġġu parlamentari ma jiddeterminax il-partit jew il-Prim Ministru imma tiddeċiedi u tagħmel allura l-assessment u l-ġudizzju tagħha fuq annifisha il-persuna konċernata. U meta insistejna għalinna li tweġiba tiegħu kienet waħda ċara. Inti komdu taħdem magħha u għal xi taqbżu għalija jiskom bħalma kontu tagħmlu għal Konrad Mizzi. Jiena tajtek spjega u meta tmur lura fl-uffiċċju jew fl-istudju erġis mal-komment. Ian Borġ ma kienx kapaċi wieġeb dwar l-investigazzjoni li qed taffaċċja l-kollega tiegħu li tpoġġi spalla ma' spalla miegħu fil-grupp parlamentari. Rosjen Kutajjar qed tiġi investigata mid-Dipartiment tat-Taxxa. Qed jinvestigaw id-Dipartiment tat-Taxxi, jiġifieri dak qed tgħidu inti jew qed jgħidu r-rapport li ma kellix ċans naqra. Minkejja din l-investigazzjoni li jissejla tejja xhur, Kutajjar xorta għażlet li żomm posta fil-grupp parlamentari Laburista u Robert Abela jinsab komdu b'dan kollu għaliex ma keċċiex u l-unika deċiżjoni li ħad wara kienet li ma jiddeċidix.